Il-ħsara li l-FIU u l-MFSA għamlu l-reputazzjoni ta' Malta kemm b'dak li għamlu kif ukoll b'dak li m'għamlux tista' tkun konfermata f'analiżi li l-Aġenzija tal-Credit Rating S&P Global għadha kemm ippubblikat fuq is-sit elettroniku tagħha. Fl-analiżi riċenti tagħha Standard & Poor's Global tidħol fid-dettall tal-qagħda tal-Banek Ewropej bħalissa u tirreferi għal numru ta' każi li seħħew tul din is-sena u l-effetti dannużi għall-istess banek għal pajjiżi rispettivi u għall-Ewropa kollha. Fil-każ ta' Malta l-argument prinċipali jdur madwar il-ġraja konfuża tal-Bank Pilatus li finalment se twassal għar-revoka tal-liċenzja tiegħu mill-Bank Ċentrali Ewropew. F'Awwissu li għadda S&P kienet ħabbret li naqset ir-rata ta' kreditu tal-BOV minn BBB+ għal BBB waqt li rrevedit l-isfel ukoll il-kreditu fil-qasam bankarju Malti. F'din l-analiżi Standard & Poor's ikkonfermat li kellha tagħmel dan minħabba nuqqasijiet tal-MFSA u l-FIU, iż-żewġ entitajiet Maltin responsabbli mis-sorveljar u l-ħarsien tar-regolamenti eżistenti kemm lokali kif ukoll internazzjonali. Meta daħlet fid-dettall dwar il-każ tal-Bank Pilatus, l-analiżi ta' S&P Global tajt li l-allegazzjonijiet ta' ħasil ta' flus kontra dan il-bank żgħir internazzjonali flimkien mal-perċezzjoni ta' trasparenza f'ira f'ċertu banek kabru ir-riskju reputazzjonali u anki operattivi għas-settur Malti tal-banek. Dan finalment wasal biex titbaxxa r-rating tal-BOV, l-akbar bank f'Malta, għalkemm S&P speċifikat li dan il-bank qatt ma kien taħt investigazzjoni dwar ħasil ta' flus. Standard & Poor's żiedet li minkejja li din id-djufija ta' banek Maltin li huma orjentati lejn qasam internazzjonali ma jita' ebda riskju għall-istabilità finanzjarja tal-pajjiż, ir-reputazzjoni tal-ġurisdizzjoni ta' Malta fl-opinjoni ta' S&P hija f'riskju. Min din l-analiżi toħroġ ċara ħsara li l-FIU u l-MFSA jikkawżaw l-reputazzjoni ta' pajjiżna bil-mod kif imxew fil-każ tal-Bank Pilatus. Fl-istess tqarrija l-Partit Nazzjonalista qal li l-Bank Pilatus ma kien imissu qatt ingħata l-liċenzja biex jopera minn Malta, mentri l-awtoritajiet kompetenti mhux biss taw din il-liċenzja talli ħallew jopera b'impunità u għal dan l-FIU u l-MFSA jridu jġorru ir-responsabbiltà.